Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Sittijiem wara, Ġesu ħamijew lil Pietru u lil Ġakbu u lil Ġwanni. Tellaħħom waħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-bisu sar abjad u jammex bdija tal-għaġeb. Ebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk. U derilhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru u qal lil Ġesu: Mgħallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellaw tliet tinet, waħda għalik, waħda l-Mosè u waħda l-Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba wattietom. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-għażiż isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u ma raw lil ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. Huma niżlin minn fuq il-muntanja tom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu ta' San Mark ipoġġi ir-rakkont ta' trasfigurazzjoni li qegħdin niċċelebraw illum propju f'nofs il-Vanġelu. Huwa l-iqsar Vanġelu li nkiteb 16 kapitlu. U fit-8 kapitlu San Mark ipoġġi din l-esperjenza straordinarja ta' Ġesu li jixduha 3 mid-disċipli tiegħu, 3 magħżulin. Il-Vanġelu jibda bil-mamudija ta' Ġesu, m'għandux rakkont ta' twelid ta' Ġesu u ta' tfulija ta' Ġesu. Jibda mal-ewwel bit-deċiżjoni ta' Ġesu il-Mastru Daxxa ta' Nażaret li jissieħeb mal-ġgajta jitlob il-mamudija ta' ndiema li kien qed joffri Ġwanni l-Ammiet, Ġwanni il-Battista. Jitħallat magħna, jieħu fuqu il-kondizzjoni tagħna ta' midinbin għalkemm hu il-ħaruf bla teba'.
li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ġwanni qiegħed jgħammet fil-wied tal-Ġordan, wieħed mill-iżjed postijiet baxxi fuq il-pjaneta, li iwaslek lejn il-Baħar il-Mejjed li huwa l-iżjed post profond fid-dinja. Biex donnu jgħid jiena magħkom lest immiss il-qiegħ. Imma f'nofs l-Evanġelju Ġesu jitla fuq muntanja għolja. Muntanja għolja li diġà tibda tħares lejn għolja oħra f'Ġerusalemm, l-għolja tal-Kalvarju. Din l-għolja li aħna nafuha bħala l-għolja tat-Tabor li s-salmi ikantaw għal-ġmiel tagħha li l-Iżrael tagħtu ir-rebħa fi żmien Debora, il-profetessa. Din l-għolja hija l-għolja tal-ġmiel ta' Ġesu. Jażel tliet xhieda partikolari. Huma uħud mill-ewwel dixxipli li sejjaħ fuq ix-xtajta tal-għadira ta' Ġenezzaret jew il-baħar ta' Tiberijade. Dik il-kelma ejja warajja. Il-Pietru, il-Ġagbu u l-ħuħ Ġwanni. Kien diġà sejħilhom dawn it-tlieta biex ikunu xhieda ta' dak li għamel lit-tfajla ta' 12 sena bint Ġajru. Missiera Ġajru, wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga, kien mar u nxteħed qarkub teħ quddiem l-imgħallem, jgħidlu binti marida qiegħda tmut, ejja fejjaqa. U Ġesu jibda sejjer fit-triq mara li kienet ilha tbagħti ħafna bit-tnixxija tad-demm snin twal, li nefqet kollox biex tipprova tfieq u ma rnexxilix, tmiss it-tarf tal-libsa ta' Ġesu. U tfieq għax li misset it-tarf tal-mantar tiegħu. U Ġesu jkompli sejjer, jidħol fid-dar li ormajja dar tan-niket, dar tal-ilfieq, tal-biki, tad-dulur, għax it-tifla ta' 12 sena mietet. Jgħidilhom dik rieqda, jibdew jitku bih il-koll il-barra. U jidħol ħdejn din it-tifla ta' 12 sena ma' omma u ma' missiera Ġajru u ma' dawn it-tliet dixxipli, ma' Pietru, ma' Ġagbu u Ġwanni. U jgħidilha joħodha min idea, jgħidilha talita kum, tfajla qiegħed ngħidlek U tfajla teġa' lura lejn il-ħajja. Tqum bil-qiegħda fis-sodda u jgħidilha lill-omma għatija x'tiekol. Kienu xhieda tal-qawwa ta' Ġesu. U semgħu wkoll lil Ġesu jistaqsihom 6 ijiem qabel dan il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni, imma intom min tgħidu li n-nies min jgħidu li jien? Wieħed mill-profeti, Ġwanni l-Battista li kienu qatluh diġà. Imma intom, jaqbes Pietru, inti li ben ta' Alla, inti l-Messija. Mhux id-demm u l-laħam għal-Megdan imma missieri li hu fis-smewwiet. U 6 ijiem wara lil dawn it-tlieta itellaħħom miegħu fuq l-għolja tat-Tabor. Waqt li qed jitlob wiċċu isir jiddi bħax-xemx, il-biesu abjad bħad-dawl. Kemm hi ħaġa sabiħa li aħna nifmu li
Huwa diffiċli ħafna għal l-evanġelisti jispjegaw din l-esperjenza. Il-biesu jgħidilna San Mark sar abjad u jammex bdija tal-aġeb. Ebda ħassil fid-dinja ma jista' jġib ħwejjeġ bojot daqshekk. Smajna lil San Pietru fit-tieni qari tal-festa tal-lum jispjega x'kienet din l-esperjenza għalihom. Aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta rrafnikom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu, dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħamin antalla l-missier ġieħ u sebħ. Ejjew niftu ftit xi kliem juża San Pietru wieħed mix-xhieda tat-trasfigurazzjoni biex jipprova jispjega din l-esperjenza. Aħna rajna il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu. L-essenza tal-miġja tiegħu. Rajna bajnina stess il-kobor tiegħu, is-sebħ u l-ġieħ moti lilu bil-missier. Dawn huma kliem li jippruvaw jiġbru l-esperjenza tat trasfigurazzjoni. Ma Ġesu jidhru ir-rappreżentanti ta' dak kollu li huwa il-kelma ta' Alla lil poplu tiegħu, il-liġi u l-profeti, Mosè u Għalija. Il-qudiem Ġesu stess, u jirrepeti wkoll l-Apostlu missierna, jinsisti li l-qofol tal-liġi u l-profeti li jirrappreżentawhom Mosè u Elija huwa l-kmandament tal-imħabba. U nistgħu ngħidu meta aħna nħarsu lejn ix-xena tat trasfigurazzjoni, aħna naraw is-sintesi tal-kelma ta' Alla lina, il-liġi u l-profeti li qed jiddialogaw ma' dak li huwa l-imħabba magħmul bniedem. L-iben ta' Alla li huwa mħabba magħmul bniedem. U għalhekk fit-tmiem tar-rokkontana llum Ġesu quddiem ix-xhieda magħżula jinstab waħdu. Mosè u Elija m'għadhomx jidhru. Huma li kienu beżanin quddiem din ix-xena, quddiem din l-esperjenza, iħossu lil Ġesu magħhom. Imma isibu lilu, għax min għandu lil Ġesu għandu kollox. M'għandu bżonn l-ebda ċavetta oħra biex jifhem ir-realtà u jgawdi il-ħajja ta' nies. Imma għaliex kien hemm bżonn din l-esperjenza? Għaliex Ġesu rid li jkollu mhux biss ix-xhieda tal-Antik Testament il-Mosè u Elija, tal-glorja tiegħu li tiddi fil-ġisem tiegħu ta' bniedem, imma wkoll li 3 dixxipli. Għaliex rid jagħtihom sinjal tal-qawwa tiegħu mhux biss fuq il-mewt għal ftit, wara kollox it-tifla ta' Ġajru veru mietet u Ġesu reġġaħħa lura mill-mewt, imma xi darba mietet ukoll. Imma rid iħares lejn wiet ieħor. Ir-rakkont tal-Vanġelu ta' San Ġwan, ta' San Mark, jibda mill-fondoq tal-wiet tal-Ġordan, imma jħares lejn il-qabar, lejn il-qabar vojt. Imma mill-għolja tat-Tabor iħares ukoll lejn l-għolja tal-Kalvarju. Għandna l-wiet tal-Ġordan, il-qabar fil-ġnien, il-qabar ġdid li ħadd ma kien indifen fih, u bejn dawn iż-żewġ abbissi, l-abbiss tal-umiljazzjoni tad-dnub u l-abbiss tal-mewt,
hemm iż-żewġ għolijiet tat-Tabor u tal-Kalvarju. Għax il-Kalvarju ma jagħmilx sens mingħajr it-Tabor u t-Tabor ma jagħmilx sens mingħajr il-Kalvarju. San Iljun il-Kbir jgħid Ġesu kellu bżonn ineħħi mis-salib in-niggieża tal-iskandlu. U għalhekk quddiem xhieda magħżula huwa wera l-glorja tiegħu. Mittidu lejn dik it-tifla u fejn jaqa' kif mittidu lejn id-dixxipli beżanin biex jagħmlilhom kuraġġ. U jisemgħu leħen il-missier misħaba dan u ibni l-Aziz isimgħu lilu. Il-kelma tal-missier taqbel ħafna mal-kelma tal-om għax Sitna Marija fit-tiġ ta' Kana mument ieħor fejn Ġesu juri l-glorja tiegħu lid-dixxipli tgħidilhom għamlu kull ma jgħidilkom hu. Isimgħuha il-kelma tal-om. Għamlu dak li jgħidilkom Ġesu. Isimgħuh leħen il-missier etern. Dan hu ibni l-Aziz isimgħu lilu. Ovvjament, aħna l-Maltin nifhmuha di għax ommok miċ-ċokon tgħidlek isma' minni, mhux biss li minn waħda jidħol u l-oħra joħroġ, mhux kwistjoni biss ta' udit, imma ta' ubbidjenza. Ma semax minni, xiġifieri, ma bdinix. Sema minni u swili ta' ġid, dik il-glorja tal-om. Meta l-bint tisma' minna, tobdija timxi fuq il-vuċi tal-imħabba tagħha. Ġesu jagħmel kuraġġ lid-dixxipli. Imma jkellilhom fuq xi ħaġa ikbar ħafna minnhom. Tom ordni huma l-iżlim mill-muntanja biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Imma xi tfisser di li tqum mill-imwiet? Xi tfisser? Huma żammew kollox moħbi, imma bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Din hija mistoqsija li aħna wkoll iridu nagħmlu fil-festa tas-Salvatur. Għaliex tkun ħasra kbira lina jekk aħna ngħixu ħajjitna. Donnu din il-ħajja biss tot. Donnu jiena għandi din il-ħajja biss, allura rrid nagħmel kollox fiha, irrid nkun kontent bil-fors fiha. Mhux qed ngħid tgħix ħajja ta' dbatija biex imbagħad tmur il-ġenna. Imma tgħix ta' nies minn issa għax inti qiegħed fl-għadba ta' ħajja li ma tispiċċa qatt. U minn hawn tibda tinseġġ in-newl li jwasslek għal ħajja ta' dejjem. Għax il-qawmin mill-imwiet huwa dak il-bieb miftuħ fid-destin tagħna. Il-ġenna maħluqa għalija u għalik. L-infern maħluq għax-xitan mhux għalija u għalik. Mhux id-destin tiegħi u tiegħek, immur jekk irrid, jekk ngħidlu jiena one way to hell jekk jogħġbok. Imma jekk jiena ngħidlu għatin il-grazzja li ma ninfiret qatt minnek, minkejja d-nubiet tiegħi, minkejja d-djufija tiegħi, minkejja xi taffiġa l-ewwel hemm, nitolbu ilu din it-talba lis-Salvatur. Għatin il-grazzja li ma qatt ma ninfiret minnek, li nħoss fuqi it-tabtiba ħelwa fuq spallejja talit imqazza tiegħek, li fuq it-Tabor tittajjar il-fuq jew tilqa l-imħabba tal-missier, imma li fuq is-salib inti issammart għalina. Jiena nixtieq li segwu miegħi is-sunett li qed noffri din is-sena
Ispiratni dik it-tabtiba tal-id ta' Ġesu li mhux biss qajmet it-tfajra ta' Ġajru quddiem it-tliet ċieda, imma wkoll tagħmel kuraġġ lid-dixxipli li beżanin quddiem il-glorja ta' Ġesu ikomplu jikkonfondu ma xi tfisser tqum mill-imwiet. Nistgħu timmaġinaw kif kienu jirrakkontaw l-esperjenza wara Ġesu miet il-mewt ta' ħarxa fuq is-salib u qam rebbieħ fuq il-mewt. Kien diġà qalilna meta fuq l-għolja qaddisa aħna smajna leħen il-missier u rajna il-glorja u l-ġieħ li ta' lill-Ibnu. Fuq l-għolja tat-Tabor isaltan is-sliem u jitla li mgħallem ifittex il-kwiet ma' 3 minn sħabu isegwu bla kliem, jiftakru fit-tfajla li rat mill-imwiet. Fit-talba ta' qalbu jsir kollu dija u ħarstu ħanina tintrefa' il fuq. Mosew Elija bil-ħrara monija jitkellmu bimħabba fuq ġrajiet it-tluq.